Inselmilkom u nilqakom għal qudiesa u r-Riżarju immexxija mill-Arċisqof Charles Scicluna. Illum il-ħamis, 9 ta' Lulju, nagħmlu tifkira ta' Santu Wistin Dzaorong, Presbiteru u sħabu l-Martri. Fl-Evanġelu tal-lum nisimgħu t-tieni parti tal-missjoni li Ġesu tal-iddixxipli u jgħidilhom: jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemkom, oħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru it-trab ta' saqajkom. Ejjew nitolbu sabiex aħna nkunu fost dawk li nilqgħu lill-oħrajn, għaliex meta nilqgħu lil min hu barrani, nkunu qed nilqgħu lil Ġesu. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-paċi magħkom. Fis-sena 2000 San Ġwan Pawlu it-tieni ikkanonizza grupp ta' 120 martri miċ-Ċina. Aħna llum niċċelebraw din it-tifkira billi insemmu wieħed minnhom saċerdot li kien jismu Wistin Dzaorong. Imma hemm ħafna nies li għandhom storja kommoventi fost dawn il-120, inkluż anke missjonarji Ewropew li nqatlu fil-perjodu ta' 200 sena minħabba il-fidi tagħhom f'Ġesu. Fil-każ ta' Santu Wistin Dzaorong li twieled fl-1746, ninnotaw li hu sar nisrani meta ra il-martri nsara iħallu ħajjithom għal Ġesu u qal hemm xi ħaġa kbira wara din il-fidi jekk wieħed jaċċetta li jmut minħabba dan Ġesu. Sar nisrani, sar saċerdot u miet ukoll martri hu stess fl-1815. Fl-omelija tiegħu fl-2000, fis-sena 2000, San Ġwan Pawlu t-tieni fakkar ukoll uħud minn daw il-martri li għandhom storja tassew kommoventi. U din ħaġa nixtieq naqsamha magħkom fl-omelija tal-lum. Nixtieq li nitolbu ħafna peress li qed ninfakru il-martri Ċiniżi għall poplu Ċiniż umiljat ukoll minħabba l-pandemija li bdiet minn hemmhekk. U nitolbu wkoll għall-belt ta' Melbourne, naf li hemm ħafna Maltin u qraba anke tagħna li jgħixu din il-belt kbira fl-Awstralja u li bħalissa għaddejja minn mument diffiċli ħafna minħabba il-pandemija. Insellmu lill-emigranti tagħna u nitolbu wkoll għall-poplu kollu tal-Awstralja. Propjament nitolbu għad-dinja għaliex id-dinja għaddejja minn mument tassew diffiċli. U nitolbu dan kollu bl-interċessjoni ta' dawn iċ-Ċiniżi, il-martri li ħadnu lil Ġesu ħallew ħajjithom biex ma jiġħduhx. Ejjew nitolbu maħfra l-Alla ta' dnubietna kollha. Mulej ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Amen. Nitolbu. U Alla li tista' kollox għatina l-qawwa tal-Ispirtu Santu biex nemmnu minn qalbna u nistqarru bisħieħ il-fidi tagħna. Kif tajt il-grazzja lil San Wistin Dzaorong u lil sħabu martri biex jagħtu ħajjithom għall-kelma tiegħek u għax-xhieda ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jsalta flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen.
Qari mill-ktieb tal-profeta Ħosea. Dan jgħid il-mulej, meta kien tfajjel Iżrael ħabbejtu u mill-Eġittu sejjaħt lill-Libnu. Imma aktar ma sejjaħtilhom, aktar tbedu minni. Offrew sagrifiċċji lil Balim u baħru quddiem l-idoli. Kont jien lil Efraim għallimtu jimxi, erfajthom fuq dirajja, iżda huma ma rfux kemm kont ħadd ħsiebhom. Biħbula ta' bnedmin jinġbitthom, brabtiet ta' mħabba. U kont għalihom bħal min jerfa' tarbija ma' ħaddieħ u lej għammil nitmaħħa. Daret għalija qalbi, tqanqlet bil-bosta ħninti. Le, ma nħaddimx il-korla mħeġġa tiegħi. Le, ma nerġax inġib fix-xejn l-Efraim, għax Alla jien u mhux bniedem, jien f'nofsok il-qaddis, jien ma niġix biex neqret. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Oraj ta' Izrael, għati widen, int li qiegħed fuq il-kerubini, qajjem il-qawwa tiegħek u ejja ħassalvana. Itfa' fuqna id-dinja ta' wiċċek u nkunu salvi. Erġa' ejja, Alla tal-eżerċti, ħares mis-sema u wara u żur il-din id-dilja. Ħu ħsieb dawk li ħawlet lemintek, ir-rimja li int kabbart għalik. Itfa' fuqna id-dija ta' wiċċek u nkunu salvi. Alleluja, alleluja. Iż-żmien huwa mitmum, indmu u emnu fl-Evanġelu. Alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Dak iż-żmien Ġesu qal lill-apostli tiegħu: Intom sejrin xandru u għajdu li s-salbna ta' Alla waslet, fejqu l-morda qajmu l-mejtin, fejqu l-lebrużi keċċu x-xjaten. B'xejn ħadtu, b'xejn għatu. Tfittxux li jkollkom flus fuqkom la tad-deheb la tal-fidda u lanqas tar-ram u la ħorġa triq la żewġ ilbiesi la qrieq u lanqas ħatar, għax il-ħaddiem ħaqqu ħobsu. Fil-belt jew raħal fejn titlu araw ikunx hemm min jixraqlu tmorru għandu u jibqgħu f'daru sa ma titilqu minn hemm. Meta titlu f'dar sellmu lin-nies tagħha u jekk tkun dar li jixirqilha ħajjiġi fuqha s-sliem tagħkom. Ma jekk tkun dar li ma jixirqilix ħajerġa' lura għandkom is-sliem tagħkom. Jekk imbagħad xi ħadd ma jilqakomx u ma jismax minn kliemkom, oħorġu l-barra minn dik id-dar jew belt u farfru trab ta' saqajkom. Tassew ngħidilkom li hu mill-ħaq ikun eħfef għal Sodoma u Gomorra milli għal dik il-belt. Il-kelma tal-mulej. Ġesu jagħti missjoni straordinarja lill-apostli tiegħu u permezz tagħhom lid-dixxipli kollha tiegħu. U jibgħathom ixandru s-saltna ta' smewiet, ifejqu, iqajmu mill-mewt, ikeċċu x-xjaten, ifejqu l-lebrużi, jagħtihom qawwa straordinarja ta' fejqan. Imma wkoll jafżhom li m'għandhomx jibbażaw il-fiduċja tagħhom fuq il-flus jew il-poter tad-dinja, imma jallimhom ukoll li l-ħaddiem ħaqqu ħobżu,
Huma se jingħataw għas-saltna u l-mulej se jipprovdilhom permezz tal-komunitajiet li jilqgħu. Jafżhom ukoll li se jkun hemm min jilqagħhom u se jkun hemm ukoll min ma jilqagħhomx, min ma jilqax il-messaġġ, min ma jridx ikun parti mis-saltna. Il-martri din il-ħaġa ħassewha mhux biss fil-qalb tagħhom imma saħansitra b'ġisimhom stess. Min ma rridx jilqa' il-messaġġ tagħhom, rid jeliminhom, rid jeqridhom, mhux biss jeqret il-messaġġ, imma wkoll joqtol l-xhieda tiegħu. Fis-sena 2000 San Ġwan Pawlu II ikkanonizza dawn il-120 martri taċ-Ċina u dikinhar tal-1 ta' Ottubru tas-sena 2000 San Ġwan Pawlu II ta' anke xhieda ta' wħud mill-esperjenzi ta' dawn il-martri. Ħut minnhom kienu isfijiet, saċerdoti, reliġjużi, irġiel nisa ma wkoll ukoll kien hemm lajċi, familji u anke żgħażagħ. Waħda minnhom, Anna Wang, kellha 14-il sena. Ikkundannawha għall-mewt għax ma rriditx tiċħad lil Ġesu. U qabel ma qatawla rasa, baqgħet tlissen l-isem qaddis, Ġesu, Ġesu, Ġesu. Kien hemm żagħżugħ ieħor ta' 18-il sena, Chi Suu-chi, li bdew mhux biss iqattuh biċċa biċċa, jaqtawlu seba' mbagħad jaqtawlu wit, u anke rridu jqaxruh ħaj bħal m'għamlu l-Sar Bartilmew. Imma hu ma rridx jiċħad il-Ġesu. Fostu ġieħ kbir, għajja tek skont il-Papa, kull biċċa tal-laħam tiegħi, kull qatra ta' demmi jibqgħu jirrepetu li jiena nisrani. Dawn huma stejjer ta' vera, mhux leġġendi, u saru fi żminijiet mhux ħafna mbeda, m'aħniex qed nitkellmu fuq il-martri tal-ewwel sekli. Qed nitkellmu fuq il-martri tas-seklu 18, tas-seklu 19, tas-seklu 20. Fil-fatt, il-martri ikkanonizzati fis-sena 2000 u li qed niċċelebraw illum imorru mis-sena 1645 sal-1930. L-istejjer tagħhom huma stejjer tal-biki, imma juru li hemm min lest joqtol l-insara biex ma jilqax il-Ġesu. U dawn ma kienux nies ħafna iżjed b'saħħithom minna, kienu bħalna, imma nataw il-grazzja kbira li jixtu għal Ġesu sal-aħħar qatra ta' demmu. Nitolbu l-interċessjoni ta' dawn il-qaddisin martri għaċ-Ċina, għall-pandemija li ġiet miċ-Ċina u li issa laqtet id-dinja kollha. Jekk virus jista' jagħmel effett tant qawwi, hekk ukoll imħabba. Ftakru li San Wistin Xongrong li qed niċċelebraw ukoll illum bħala l-kap ta' daw il-120 tqanqal isir nisrani bix-xhieda ta' nies debboli li ġew maqtula għal Ġesu. Hemm ukoll l-effett tal-imħabba li huwa ħafna iżjed qawwi mill-virus. Jalla aħna nifhmu li qatt wieħed ta' mħabba jista' jkollu effett fuq l-umanità kollha. Ejjew inresqu t-talb tagħna quddiem il-mulej bl-interċessjoni tal-marti taċ-Ċina, mod speċjali f'dawn iż-żmien ta' pandemija biex il-mulej iħares id-dinja u jkompli l-qawwi il daw kollha li qed jaħdmu fl-isptarijiet, fl-oqsma tal-awtoritajiet tas-saħħa biex aħna nibqgħu b'saħħitna. Kulħadd jagħmel talba personali f'qalbu u niftakru b'mod speċjali f'ħutna ta' Melbourne.
Nitolbuk mulej tilqa' talb tagħna u tagħtina dak kollu li għandna bżonn fir-ruħ u fil-ġisem bi Kristu Sidna. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Il-għamlej minn idejk is-sagrifiċċju għat tifir glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u l-Knisja mqaddsa kollha tiegħu. Mulej b'tifkira tal-mewt għażiża tal-qaddissin martri Wistin Ġawrong u sħabu se nofrulek is-sagrifiċċju tal-fidwa tagħna li bih nimtlew b'kull qawwa biex inkunu xhieda tiegħek sa bit-tixrid ta' demna bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħajl il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inrordulek ħajr. Għali San Wistin Ġawrong u sħabu martri ħadu l-martirju għall-istqarrija ta' ismek biex bħal Kristu b'demmhom jagħtu xhieda tal-imejjel tiegħek tal-għaġeb. Meta turi l-qawwa tiegħek fl-qawwa tagħha sewwa sew fejn hemm id-dajjef u ssaħħaħ lil murnieqes mill-ħila biex ikun jista' jixhet għalik bi Kristu Sidna. Għalhekk flimkien mal-qawwiet tas-sema qatt ma nieqfu nfaħruk fuq l-art u bla qiegħda ntennu l-kobor tiegħek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti. Ismewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Imbirek minn ġej fisem il-mulej. Osanna fl-oli tas-smewwiet. Qaddis tas-sewint mulej, inti lajn ta' kull dusija. Qaddis għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajħi bati, ħal-ħobs, ratti l-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara li klaħa l-kalċi, reġa' ratti l-ħajr, tal id-disċipli tiegħu qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll. Għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi. Tiegħek mulej inxandru bil-ferħa u minn tiegħek nistennew sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rrodulek ħajra xoġbok tilqana u qudiemek biex naqduk. U miċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-qaddejja tiegħek, fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqaf l-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku
miegħi għaddej tiegħek mingħajr ma jistħoli. Mal of Joseph li qed jgħinni, mal of Mario, mal of Maħtur Anton u mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-seb tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazzom Malla Marija, mal-Arrus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-Marti Ċiniżi Wistin Ġawrong u sħabu u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu. Ingħata lilek Alla missier li tista' kollox fl-imkien għall-Ispirtu Santu. Kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nitolbu kif għallimna u ridna nagħmlu li bentalla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum. Aħfrinna dnubietna għal ma naħfru lil minhu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrid iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tjieb u ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek hija ssatna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu li għadt lill-apostli tiegħek, inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija slimu l-għaqda li jint trid fiha, int li tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu jkunu jiswew lilna li se nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf Alla li tneħħi n-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj. Bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missieru bil-ħidma tal-Ispirtu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni meħtieti kollha minn kull ħażen. Żomni dejjem fidilek mandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok li nitqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħi. Iżda ħnina tiegħek tkun għalija l-ħarsin u l-fejqan ta' ruħi u ta' ġismi. Danu l-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenjin dawk li huma mistiedna l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda biss kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Ngħidu flimkien it-talba tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċivik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajtu f'mewti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Mulej b'din l-ikla li jint offrejtinna, aħna ċelebrajna r-rebħa qaddisa tal-martri tiegħek San Wistin Ġawrong u sħabu. Bħalma titmana bil-ħobs tal-ħajja fuq l-art, hekk ukoll għajna nirbħu lill-għadu tagħna biex tagħtina niklu mis-siġra tal-ħajja fil-ġenna tiegħek. Bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Imbirku lil-mulej, irroddu ħajr lil Alla. Nofru dan ir-rużarju għal poplu Ċiniż. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fl-ewwel misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu tammet fix-xmara Ġordan. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek. Ikun li trid int kif is-sema għajda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, ħafrilna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tieni misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu wera minnu fit-tieġ ta' Kana. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fit-tielet misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ħabbar is-saltna ta' Alla u stieden għall-indiema. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgda fl-art. Obżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-dinja. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa,
imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-tinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkonsidraw nikkontemplaw fir-raba misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu ġie trasfigurat fuq il-muntanja Tabor. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا كما نغفر للمنوحات علينا ولا تدخلنيش في التجريب إذ أهلسنا من الدنيا. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. كيف كان من البدو الساو دايم يبقى دايم تا دايم. آمين. Nikkonsidraw nikkontemplaw fil-ħames misteru minn tad-dawl meta s-Sinjur tagħna Ġesu Kristu waqqaf l-Ewkaristija b'tifkira tal-misteru tal-għajt. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. خبزنا كل يوم أعطينا اللوم أغفرنا ذنوبنا كما نغفر للمنوحات علينا ولا تدخلنيش في تجريب إذ أهلسنا من الدنيا. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين الساو في السياعة الموتى. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. قديسة مريم أم الله اطلب علينا متنبين
issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Slima lik Sultana, Om tal-ħnina, ħajja ħlewa ta' matana slima lik. Lilek inajtu għaliex aħna turufnati u li teva. Lilek nitnidu u aħna nikbu nolfqu f'dan għal-wiet ta' dmuq. Għamela avukata tagħna, dawwar lejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħnina. Urina wara dana turufnament lil Ġesu frott imbierek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, Verġni Marija. Lopalina Qaddisa Umm Alla, Biex ikun jisħoq inna dak li wedna Kristus. skont il-fema tal-Papa, missierna li inti fis-smewwiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgda fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għaffinna d-dubietna bħalma naħfru l-minu ħati għalina, u la ddaħħalniex fi tiġrib, iżda ħlisna mid-denja. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-inbin, issa u fis-sija ta' mewtana. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Id-dawru dejjem jiddifu. jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu ismana, Kristu smana, Kristu il-qatt talbtana, Kristu l-qatat Missier eternalla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Umm Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om muxebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollu kaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull ima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-dusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħtana, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tieba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' lavorju, itlob għalina, dar ta' deb, itlob għalina, arka ta' rab tal-ġdida, itlob għalina, bib ta' sema, itlob għalina, kewgba ta' filodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midimbin,
itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-rużarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi, itlob għalina, ħaruf talla li tneħħed nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħed nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf talla li tneħħed nubiet tad-dinja, ħen għalina, itlob għalina qaddisom Alla, biex ikun jisħoqilna dak li wedna Kristu. nitolbu. U Alla li rrit li matħabira tal-anġlu li bentijek isir bniedem fil-ġuf tal-Verġni mqazza Marija. Għatina nitolbuk li nistqarruhom Alla li nkunu mejjinin mit-talb tagħha bl-istess Kristu Sidna. Amen. Talba lil San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida. Kun inti l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u tnassis tad-demonju. Irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa u int laqwa fost il-tajja tas-sema. Idfa bil-qawwa Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti l-ħżina l-oħra li jġerrew fid-dinja għat-telfin tal-irwieħ. Amen. San Giuseppe ta' Qalb Safja, Itlob għalina, San Sebastian Martri, itlob għalina, San Turrokku, itlob għalina, San Paul Missirna, itlob għalina, San Publiu, itlob għalina, San George Preka, itlob għalina, Beato Nazio Falzon, itlob għalina, Beata Adeodata Pisani, itlob għalina, intom qaddisin martri taċ-Ċina, itolbu għalina, intom qaddisin protetturi tagħna, itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li repetinna l-fidwa tiegħek. Inti tgħixu s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbirek Alla, imbirek l-isem imqaddes tiegħu, imbirek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbirek l-isem ta' Ġesu, imbirek għall-qalb imqazza tiegħu, imbirek id-dem għażiż tiegħu, imbirek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-altar, imbirek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbirek l-Kbir Alla Marija Santissima, imbirka l-imqazza immakolata konċezzjoni tagħha, imbirek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbirek l-isem ta' Marija Verġni u Om, imbirek San Giuseppe Arus kastissimu tagħha, imbirek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu.
naslu fit-tmiem ta' dan il-mument ta' talb li ser jiġi mtenni l-lejla fil-5:30 fuq TVM2. Ninformawkom li għada l-ġimgħa fid-9:30 ta' filgħodu ser tixxandar qudiesa mill-Konkatedral ta' San Ġwan fl-okkażjoni ta' Jum il-Pulizija. Grazzi u nsalmilkom.